Nhar it-tnejn l-iskejjel ser ikunu qed jiftħu mill-ġdid b'miżuri aktar riġidi li ntlaħaq bil dwarhom wara l-pressjoni kbira li saret mill-MUT miżuri b'mod partikolari f'dak li għandu x'jaqsam ma' contact tracing kif ukoll taħt numru ta' kundizzjonijiet oħrajn. Kollu seħħ kif l-aħħar 3 ijiem kien hemm tħassib serju brabta ma' żieda qawwija fil-każi ġodda ta' COVID-19 bil-Gvern jibqa' jwebbes rasu ma kienx trasparenti bl-informazzjoni li tirrigwarda is-saħħa tal-edukaturi u tal-istudenti. Issa l-MUT se jkollhom rendikont aġġornat kull ġimgħa dwar l-effetti tal-pandemija fl-iskejjel filwaqt illi l-istaff tal-iskejjel ser ikunu ta' priorità fil-programm ta' tilqim. Għalaqstant minn nhar it-tnejn 11 ta' Jannar l-iskejjel kollha ta' Malta u Għawdex ser ikunu qed jilqgħu mill-ġdid lill-istudenti bil-miżuri ta' mitigazzjoni kollha meħtieġa. Il-Partit Nazzjonalista jilqa' b'sodisfazzjoni l-isblokk fit-tilwim industrijali bejn l-edukaturi u l-Gvern. Dan kollu seħħ wara li l-4 filgħaxija feċ disgwit bejn l-Unjen tal-Għalliema u l-Gvern. Id-direttiva tal-istrajk kienet ingħatat wara li l-Prim Ministru Robert Abela baqa' jsabbat saqajh mal-għalliema fl-isfond ta' każi rekord ta' COVID-19 f'pajjiżna. Bil-MUT titlob sabiex l-ewwel jumejn skola wara l-vaganzi tal-miliet isiru online. L-istess pass li ħadu l-iskejjel tal-Knisja u wħud mill-iskejjel privati. Intant aktar kmieni tul il-jum tal-ġimgħa, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmejn Gawċi saħqet li huwa importanti illi bilan illi n-numri ta' każi ġodda jerġgħu dal-darb'oħra jaraw titjib u żieda persistenti tal-firxa tal-pandemija tkompli tonqos. L-iskejjel għandhom jibqgħu iżommu mal-miżuri ta' mitigazzjoni. Professur Gawċi sostnit ukoll li meta l-iskola tkun għaddejja awtomatikament tikkontribwixxi fit-tnaqqis tal-każi għaliex jonqsu l-attivitajiet soċjali. Meta inti jkollok l-iskola għaddejja, dan ikunu qegħdin jikkontribwixxu wkoll għal dak li aħna ngħidulu nuqqas propju ta' każijiet fil-komunità minħabba li inti il-behavior tan-nies meta u l-familji meta jkollok it-tfal li jkunu qegħdin fl-iskola huma hemmhekk ikunu qed jikkontribwixxu wkoll li ma jkollokx daqshekk social events u dan kollu. Francesco Catania, għal Net News.